Suċċess internazzjonali ieħor għal Forum Żgħażagħ Laburisti dan hekk kif is-Sibt Nikita Ellulu Glenn McAuliffe ġew eletti fih dan l-eżekuttiv tal-UC. Malta huwa l-unika pajjiż fid-dinja li għandu żewġ delegati fit-tmexxija tal-UC. Nikita Ellulu li tokkupa wkoll il-kariga ta' Viċi President fl-Eżekuttiv tal-FZL kienet eletta fil-kariga ta' Viċi President tal-UC wara li kienet approvata waqt il-Kungress Internazzjonali f'Tirana l-Albanija. Minnaħa ta' Viċi President qegħdin total ta' 21 Viċi President li hemmhekk jiġbor mir-raġuni kollha tad-dinja u bħala Viċi President ħajkun xogħolna li l-mozzjonijiet u r-reżoluzzjonijiet li tressqu fosthom minn waħda importanti kienet tal-Iżrael u tal-Palestina li dawn ħajjisseħħu u wkoll nagħmlu infurzar fuq il-partiti politiċi nazzjonali sabiex dawn il-mozzjonijiet jitmexxew anke b'mod mhux fost laqdiet taż-żgħażagħ biss imma anke jiġu implementati ġifieri fil-pajjiżi rispettivi tagħhom. Glenn McAuliffe, is-Segretarju Internazzjonali tal-Forum Żgħażagħ Laburisti huwa t-tieni rappreżentant Malti fih dan il-UC, Mawa News McAuliffe spjega li sabiex din il-ħolma tal-FZL saret realtà kien hemm diversi negozjati. Kienu jumej intensivi ħafna, kienu nagħmlu ħafna laqat b'mod bilaterali ma' delegazzjonijiet minn kontinenti oħrajn biex inġibu s-sapport tagħhom għall kandidatura tagħna. Però il-ħajja tagħna kienet iktar faċli minħabba il-bidla li saret f'Malta u li permezz tagħha stajna nikkonvinċuhom li aħna nkunu nistgħu inqumu għall-okkażjoni. Intant il-President tal-FZL Alex Saliba wkoll feraħ għas-suċċess li dawn iż-żewġ żgħażagħ irnexxhom iġibu lejn il-Partit Laburista u wkoll pajjiżna. Din hija aħbar sabiħa ħafna lejna li bħala Forum Żgħażagħ Laburisti llum ingħatajna rikonoxximent daqstant importanti barra minn xtutna. Inna ħafna naħdmu sabiex insaħħu relazzjonijiet tagħna bdejna minn 3 snin ilu li konna non-eżistenti bħala għaqda fix-xena internazzjonali maqdiet soċjalisti kemm Ewropej u kif ukoll mod internazzjonali. Mal-President tal-FZL ingħaqad ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat li permezz ta' tweet awgor il dawn iż-żewġ żgħażagħ.